Sfortunatament nerġa' ngħid, riżultat tal-inċidenti ta' qabel, Malta bdiet tkun wisq fl-aħbarijiet għal raġunijiet żbaljati. Il-ġarra ġejja u sejra fl-aħħar tinkiser. Mu kien l-ebda sorpriża ħalli spiċċajna l-ewwel pajjiż tal-Unjoni Ewropea fil-lista tal-Grey List f'Ġunju li għadda. Kien b'dan il-mod li l-konsulent finanzjarju Paul Bonello deskriva s-sitwazzjoni kurrenti ta' pajjiżna wara li Malta ġiet Grey Listed mill-FATF stqarrija li għamel waqt il-programm magħkom ippreżentat minn Lea Hogg. Waqt l-intervista Paul Bonello tkellem dwar kif waqtiet l-istituzzjonijiet f'pajjiżna ma ħadmux. Sfortunatament, istituzzjonijiet illi fi żminijiet oħra ħadmu tajjeb ma ħadmux. Fis-sens illi ma sabux il-personalità jiena nħobb ngħidilha, il-kapaċità li tajt le. Din il-ħaġa ma ssirx. Waqal li tmexxija tal-Pulizija seta' tħadmet b'mod aħjar fid-dawl ta' ħafna episodji li seħħew fl-aħħar snin taħt Gvern Laburista. Fost l-inqas li servew tajjeb lin-nazzjon, mhux lill-Gvern tal-ġurnata, lin-nazzjon. L-obbligu tal-istituzzjonijiet huwa proprju lejn il-poplu sovran, mhux lejn il-partit li jinserta fil-Gvern, lejn l-Istat. Fost l-iktar li naqsu jiena nsemmi l-Korp tal-Pulizija. Tul il-programm Paul Bonello ħares ukoll lejn x'wassal għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, il-ħsara u d-daqqa fuq reputazzjoni ta' pajjiżna u kif ukoll il-ħsara li saret fl-aħħar snin fuq is-servizzi finanzjarji.